Il-Malta Enterprise nedet l-iskema Get Ready biex tipprovdi għajnuna finanzjarja lil kumpanniji Maltin u tgħinhom iħejju ruħhom għal kull relazzjoni kummerċjali li tista' tidħol fis-seħħ bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit wara d-29 ta' Marzu li ġej meta jseħħ Brexit. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ekonomija u l-Intrapriżi żgħar Chris Cardona meta kien qed jindirizza Business Breakfast dwar l-effetti ta' Brexit fuq in-negozji Maltin. L-iskema se tkopri 50% tan-nefqa sa 4,000 euro għal servizzi ta' konsulenza biex il-kumpanniji joperaw bl-inqas impatt possibbli wara Brexit. Carl Herrera, uffiċjal tal-Malta Enterprise, qal li lan ta' din l-iskema u għal il-kumpanniji Maltin li għandhom rabta ma' kumpanniji fir-Renju Unit jilqu għall-impatt li jista' jkollu Brexit. L-iskema hija dawk in-negozji li għandhom relazzjoni ta' transazzjonijiet sostanzjali mar-Renju Unit. Ġifieri nitkellmu fuq bej wieħed u ieħor dawk li għandhom 20% jew iktar mill-business tagħhom jiddependi fuq transazzjonijiet kemm il-barra jew il-ġewwa mir-Renju Unit. Wara referendu ta' Brexit fl-2016, il-Malta Enterprise bdiet ħidma biex in-negozji Maltin li għandhom konnessjoni ma jintlaqtux mill-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea li ser isir fid-29 ta' Marzu 2019. Ħidma tagħna konna involuti ħafna ma' kumpaniji li xtaqu jaraw x'options oħra għandhom, ovvjament dan ħadd ma jaf eżatt se jiġri, allura trid tara inti kif jista' jeffettwa l-business tiegħek dak li ħajġri. U konna qed ngħinu l-kumpaniji jippreparaw ruhom għal dak kollu li jista' jiġri. Il-Ministru Chris Cardona qal li apparti din l-iskema, il-Gvern se jagħti informazzjoni dwar l-impatt li Brexit jista' jkollu fuq iċ-ċittadini Maltin u Ingliżi permezz ta' sit elettroniku. Qal li l-Gvern irid li l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea jkollu l-inqas effett possibbli u mingħajr detriment għan-negozji u ċittadini Maltin. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-Gvern jilqa' l-abbozz tal-ftehim dwar Brexit li ġie propost mill-Kummissjoni Ewropea u maqbul mill-Kabinett tal-Gvern fir-Renju Unit il-ġimgħa li għaddiet. Ftehim li se jkun fuq nett tal-aġenda tal-mexxejja Ewropej li se jiltaqgħu l-ħadd li ġej għal summit straordinarju dwar Brexit.